Insemmilkom telespettaturi ta' Net Television u semmija ta' Net FM, illum il-programm il-vuċi tiegħek ftit differenti, ftit tal-jiem qabel niċċelebraw il-Festa tal-Miliet u dan il-programm qegħdin nagħmluh propju mill-belt ta' Strasburgu fi Franza, però mhux fl-ambjent tas-soldu, mhux fl-ambjent tal-binja tal-Parlament Ewropew, qegħdin ftit il-barra mill-Parlament Ewropew kif jidher ukoll warajna u se nkun qegħdin nitkellmu flimkien ma' l-MEPs David Casa, Roberta Metsola u Francis Amidimek dwar il-Festa tal-Miliet, dwar kif se jkun qegħdin qattaw il-jiem li ġejjin u forsi wkoll xi esperjenza partikolari li għaddew minna matul din is-sena. L-għonet grazzi l-MEPs li sibtu l-ħin ukoll biex niddiskutu, issa mhux il-politika kif niddiskutu s-soltu, kif niddiskutu kull ġimgħa, però dawn iż-żminijiet tal-miliet, ġi għaddiet sena oħra, wasal żmien il-miliet, ix-xahar ta' Diċembru, kif biħsibkom tqattaw dawn il-ġranet, però partikolarment jum il-miliet, jew forsi lejliet jum il-miliet, ma nafx min jibda minnkom. Naturalment, dejjem jiena naħseb anke sħabi nqattaw il-żmien il-miliet mal-familji tagħna l-ewwel nett għax inkunu qegħdin f'perjodu li titqattaw mal-familja. Jiena dejjem akkamilt is-soltu naturalment l-aħħar tas-sena mbagħad insifer, però naturalment din is-sena minħabba illi hemm bżonn ikun iktar Malta, minħabba li ġejjin l-elezzjonijiet preferejt illi nkun jew Malta jew Għawdex issa wieħed jara. Però naturalment aħna tfadlilna x-xogħol x'nagħmlu hawn u mhux ħanispiċċaw illum ma fadlilna ftit ta' ġranet oħra u x'vera ta' ħidma mhux biss fi Strasburgu ma anke fi Brussell il-ġimgħa d-dieħla. Ovvjament qegħdin nirrekordjaw dal-programm hawnhekk fi Strasburg, però baqa' ftit żmien għall-miliet x'baqalkom isir qabel issa tibdew propju tiċċelebraw il-miliet mal-familji tagħkom f'terminu ta' xogħol politiku. Is-soltu il-kalendarju tal-Parlament Ewropew jieqaf din il-ġimgħa fi Strasburgu, imma għalina ħankomplu bix-xogħol għaliex għandna ħafna liġijiet u rapporti li qed naħdmu fuqhom. Fil-fatt jiena l-ġimgħa d-dieħla ser ikolli nqatta' ftit ħin ukoll nagħmel negozjati u mbagħad nagħmel tista' tgħid 4 jew 5 ijiem f'Malta indur il-presepji, di dejjem insemmuha kull sena. David dejjem jgħid li kemm ħaddu l-presepji. Imma jiena nħobbhom il-presepji ħafna u dis-sena. Dur il-presepji differenti jew presepji li tkun mort snin. Indur il-presepji. U dejjem xi kultant niltaqgħu jew niftehmu biex immorru presepji flimkien, pereżempju Bethlehem Fine Salem nħobbu ħafna u deċem ħafna presepji wkoll ħajjin fin-nadur pereżempju. Programm ta' sena d-dieħla nagħmluh mill-aħdej presepji tajjeb. Ekku, kull ġimgħa l-oħrajn żort ukoll Birżebbuġa u rajt ħafna affarijiet li hemm hemmhekk. Ġifieri kull lokalità qed nara li fejn tista' tgħid meta bdejt fil-politika kienet ftit jew numru żgħir ta' lokalitajiet li kienu jorganizzaw l-attivitajiet. Darba qisu far mort ir-Rabat, ġifieri hemm ħafna postijiet fejn għandna morru. U hemmhekk inkunu nistgħu wkoll niddiskutu b'mod informali. Jiena nieħu tfal tiegħi hemmhekk naraw kif nistgħu nqattaw ukoll aspett tal-miliet li huwa differenti meta konna żgħar. Francis, il-presepji inti għal-qalbek ukoll? Il-presepji jiena jogħġbuni wkoll, l-ewwel presepju li jkolli nara normalment huwa dak tal-Balluta li huwa prattikament fejn noqgħod jien. Imma mbagħad ta' Għawdex ta' Bethlehem huwa wieħed li huwa ħaj, huwa fenomenali, anki marbut mal-attivitajiet kollha li jkunu organizzati waqt li dak il-presepju jittella u bil-nies u ġifieri tara u tgħix il-ħajja verament tal-istorja tal-Bibja u tal-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, ma mhux biss hemmhekk, mhux biss Fine Salem, ġifieri kif partijiet oħra ta' Għawdex u madwar Malta kollha għaliex din parti importanti mit-tradizzjoni u minn dak li nemnu għaliex qed nenfasizzaw il-miliet bħala ċelebrazzjoni li għandha tkun. U għalija dak huwa importanti ħafna. Għal-rigward ta' jum il-miliet dejjem u l-ġranet madwar il-miliet u anki lejlet l-ewwel tas-sena u l-ewwel tas-sena u l-ġranet ta' wara nħobb inqatta'hom Malta għaliex tkun iktar viċin il-familja, iktar viċin persuni viċini tiegħek u anki għaliex huwa żmien iva li b'mod informali tiltaqa' ma' iktar nies. Għalija attività oħra importanti ħafna hija dejjem il-qudiesa ta' nofs il-lejl, probabbilment is-sena nibdel fejn immur, jagħti nieħu ħatajdilna fejn sejjer, ħatajdilna. Il-pantomimi. Nibdew ħaġa, nibdew il-qudiesa, mbagħad nitkellmu fuq-il-pantomima wara. Il-qudiesa ħafna drabi tirbaħ San Ġiljan imma dis-sena għandi wkoll stedina postijiet oħra ħalli. Ma jridx jgħidilna għall-kosta kollha. Le, qed
tinħalli l-għażla. U ma għalinix f'postijiet, ġiviri. M'għandix problema, m'għandix problema li nafza. Roberta xtaqna mmorru miegħu. Ma jridniex. Mintomx mistedni, mintomx mistedni. Bil-qalb kollha. Nafżakom lejliet il-miliet u tistgħu tiġu miegħi. Ġifieri, issa ma tinti semmejt. Ma namlux waħda u għek, il-pantomini l spiċċanar. Nara tlieta. Għalek għedit ħafna, għalix ma tkunx pantomima waħda, u dawnu mal-pantomini uffiċjali. Għalix pantomimi oħra fil-ħajja jkollok ukoll. Ġifieri inti għandek dik li tittella fit-Teatru Manuel, għandek dik li tittella ta' Ali, tajjeb, u għandek dik tal-Istitut Kattoliku. Apparti dawk it-tlet pantomimi, jina ukoll kull sena dejjem huwa issa appuntament festimu nara Comedy Nights. Għalija Comedy Nights, nafsi dar-reklam diġa għamiltulhom darboħra, hija probabbilment f'Malta bħalissa l-aqwa forma ta' satira politika u allura ma tistax ma tmurx u tara ftit x'inhuma l-aħħar kummenti fuq l-aħħar sitwazzjonijiet f'Malta. Naturalment ikun hemm probabbilment ingiża għal kulħadd imma ma jimpurtax dik hija wkoll parti mill-ħajja artistika u kultura. Taħseb li tkun vittma dis-sena int ukoll? Jekk ikunx diffiċli tajt jekk raġġax inkun ġili kont. Xi kultant iddejja jekk ma tkunx, ġifieri ħalli mingħajr ma nikkoraġġix iżejjed. Iva, ikun hemmhekk u ħadd ikun ippreparat għal dak li jista' jinqala. Però f'sema satira politika, kemm tarawha importanti għaliex f'rat ħafna pajjiżi narawha li dak li jkun il-politika hija serja, il-parlament u diskorsi. Imma tkun hemm momenti fej forsi tajjeb li titħaq forsi titbik innifsek u. Naħseb tajjeb li anke bħala Maltin xi kultant inħoss li ma netqux bina nfusna biżejjed. Jiena nħobb anki il-messaġġi li jiena nibgħat fuq il-medja soċjali nagħmel tista' tgħid differenza bejn il-momenti serji kif hemm bżonn, imma wkoll li xi kultant anki li aħna tlieta li tant għandna rapport speċjali bejnietna hawnhekk li tant inqattaw ħin flimkien li ftit jew tdaħħa Ftit. Hemm bżonna. Xi kultant impoġġi xi ritratt fuq Instagram li jiena nkun qed nimmutettja mbagħad David jgħid li sewwa sajt għajdli li ħadd poġġi ħallix nider ikraħ jew Franzi jgħid li kemm der serju. Imma dik hija xi ħaġa li għalina l-politiċi xi kultant f'Malta ma nagħmlux biżejjed u tajjeb li f'dawn il-ħinijiet u żminijiet tal-miliet ukoll inħarsu lura lejn is-sena li għaddiet din kienet sena impenjattiva ħafna biex naraw ukoll fejn stajna ek bil-relazzjoni ta' bejnietna nagħmlu ġid mhux biss tramite tar-rapporti tagħna imma anke fis-soċjetà Maltija u dik naħseb hija waħda mill-iżjed importanti pereżempju nagħmlu inizjattivi ambjentali fuq il-plastik din is-sena qattajna ħafna ħin, immorru nżuru istituzzjonijiet soċjali nagħmlu differenza kbira fis-soċjetà, ġifieri din hija naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet ukoll li tkun politiku Malti. Naħseb għalli ta' Roberta issabbieħ fid-delegazzjoni tagħna huwa li minkejja li xogħolna kultant nidru serji ħafna fih u kultant ukoll xi ftit aggressivi, meta fil-verità ma jkollniex għalfejn nkunu aggressivi għax il-politika qatt ma tkun aggressiva b'mod personali, imma tkun aggressiva fl-ideat u fil-ħsibijiet. Però paċert li kull meta anka meta nkunu f'sitwazzjonijiet diffiċli u qed naħdmu fuq xi ħaġa vera diffiċli, dejjem ikollna dak il-mument fejn nafu nitqu u nafu ngħidu issa isma' ejja mhux ħin ejja neħdu tazza kafe u ma' Francis. Għax Francis irid ikun il-persuna li Organizza l-kafe. Jorganizza il-coffee mornings ngħidu. Il-coffee mornings sa bejnietna, Kellu xi 10 minuti jgħidilna naħseb sar il-ħin għall-kafetta. Dejjem nieħdu gost meta jistidilna l-ġur. Imma għandna relazzjoni tajba ħafna, ġifieri anka b'mod personali dejjem ngħiduha. Ġifieri jkun hemm momenti fejn jew jiena waħdi, jew Francis waħdu, Roberta ma ndeqx tgħid jew jossajjalli jew il-qomos dejjem ngħidha kull sena ma insomma. Servizz limitat għal David. Għaliex inti taf tgħaddi, għax inti taf tgħaddi, allura m'għandekx għalfejn. Aħjar ma rridux dak id-dettall. Għax jiena Għax xi armi tal-pantomima. Jiena Roberta darba qalt nista' narak tgħaddi qmis waħda ħanarax
namel sajd namela tajba, mbagħad ma dan dawwar as-sajd liħor nerġa' nkemmex is-sajd li allura vera Tajba, provajt. Ma xejn kummenti sessisti f'dan ir-rigward, ma Le, vera, jimportax vera, vera, vera. naċċettom Imma bil-qalb tkun kollha. utta fis-sajjar ħafna Roberta. Ġifieri Roberta qatt ma nitkellmu fuq hekk. Ġifieri Roberta xef tajba ħafna. ħafna. Delegazzjoni ġifieri. Insajjar. Sajjar ħafna Roberta. U li taħħa Nixtieq vera ikollek vera tissib joġobni. il- U kważi jiena u il- Roberta wkoll. Anka Francis fil-verità, it-tlieta nħobbu l-istess L-istess tip tip ta' ta' ikel. ikel, iva. Allura. Issa riżoluzzjoni għas-sena ġdida niprofa nkien li kelta Roberta. Iva, u rridu nimxu ħafna wkoll. U nimxu ħafna. Jina Francis rridu nimxu ħafna Nimxu wkoll. ħafna, bdejna. Għanna bżonnet li tari aħna nimxu ftit iżjed, insomma. Tissemmu li kell, issa li kell ta' żmien il-miliet. Forsi hemm xi kell partikolari li fil-kastijak forsi sajjar iktar. Jew li joġobkom iktar tajdu għara sta ninżel Malta jiena dik għamu niprofa. Għandek ċertu tradizzjonijiet ta' ikel li bil-forsi tagħmilhom kważi, u ġifieri li tikol iktar aġin mis-soltu, probabbilment xi forma ta' timpana msajra aħjar mis-soltu. Ikollok dawk id-dundjani tkun iktar imħawra. Tkun iktar imħawra, jkollha l-għaxin aħjar fuq. Tajjeb dak is-sensu, tkun iktar tal-okkażjoni, jiġifieri. Ikollok dawk id-dundjani li ma jkunux xifew il-maħfra minn il-President tal-Amerika, u ġifieri dal-każ dundjani ta' Malta, ġifieri ma nafx minn min iridu l-maħfra tagħhom da. Imma f'kull każ dawn huma tradizzjoni. Imbagħad ikollok il-log cakes u jkollok il-Christmas pudding. Dawk l-affarijiet kollha li mbagħad trid tpatti ħafna lihom b'aktar mixi, b'aktar eżerċizzju, b'aktar dieta mit-tnejn ta' jannar il-qudiem. Naturalment minn spice ukoll, ma favoriti tiegħi jiena. Soltu anzi issa dal-aħħar sirt nixxihom gluten free għaliex ma nistax nieħu iktar affarijiet sbieħ minn dawn. gluten free, għallina. Le, tagħmilli għaġina wkoll. Mhux gluten free, Ma kollha tkunx butik. gluten free. U jabbilli naħdu xi waħda l-ewwel ma kunx qed nagħmlu tad-dinja laq. Però naturalment huwa żmien fejn wieħed jikol iktar mis-soltu, allura jkollna bżonn mbagħad nagħmlu eżerċizzju iktar mis-soltu għaliex nibdew insubuha diffiċli biex naqflu l-ġlek. L-ewwel programm ta' jannar fil-jogging track ħanavlu naħseb lajjer. Importanti ma jkunx il-kesħa xettaqs minna l-għadda millum. Il-kesħa tajba l-jogging. Ġifieri għamil l-esperjenza li mordi xi ħafna tkun daqsxejn kesħa ħija. Ekku. Inti sa sajjar xi ħaġa differenti. Christmas cake lest, timma qed tista' tajt qiegħed f'post delli ħafna għaliex bħalissa tittamlu 4 ġimgħat qabel u anke l-puddings lesti dawk imbagħad nagħmilhom għal il-Christmas log tagħmilha l-mami tiegħi. U allura jiena m'għandix il-possibilità li nmiss il-Christmas log. Ma nħobbuh jien Roberta tnejdak. Biss favorit tiegħi. naħseb ukoll li nistgħu ngħidu din is-sena wkoll qed jiżdiedu l-opportunitajiet ta' min ħajqat tal-miliet waħdu biex imur jikol ma' organizzazzjonijiet li qed jorganizzaw dawn il-miliet flimkien tista' tajt bikelli jiġi provdut. Jiena fil-fatt ftit tal-ġimgħat mort inżur il-Millennium Chapel u staqsejt il-Fader Talia Ferro Hillary kemm hemm bżonn ta' familji, kemm hemm familji li għandhom bżonn li kif dawn il-żminijiet tal-miliet u naħseb tajjeb li meta nitkellmu dwar dawn l-affarijiet kollha u jiena kif qatt qabel David u Francis ukoll forsi din is-sena nistgħu nagħmlu inizjattivi wkoll fejn aħna nuru s-solidarjetà tramite wkoll affarijiet tanġibli bi prodotti għal dawk il-familji li tant idif bżonn. In-numru ta' nies fil-faqar qed jiżdied f'Malta, in-numru ta' nies li jgħixu weħedhom, anzjani weħedhom qed jiżdied f'Malta u f'Għawdex u naħseb tajjeb li nibagħtu dan il-messaġġ li anki dak li kelli jista' jintuża biex lilhom ittaffilhom ftit mis-solitudni u mill-midbatija li jkunu għaddejjin. U dana mhux tagħmlu biss billi tagħtihom l-ikel, ġifieri kultant ikollok nies li jkunu jixtiequ li għandhom xi ħadd ma' min ikun jistgħu jitkellmu. Ġifieri nies anzjani, nies li huma wkoll morda. Ġifieri il-carers leave li issa nispra li l-Parlament japprova itaffi wkoll ftit minn din is-solitudni għal ħafna u ħafna anzjani u ħafna morda. Ġifieri ma ninsewx id-dażminijiet tal-miliet hemm ħafna ġenituri li t-tfal laqas biss imorru jarawhom jew m'għandhomx tfal. U allura naħseb f'dawn iż-żminijiet fil-waqt li naħdu ħsieb il-familji tagħna u nduru aħna naturalment ma' diversi lokalitajiet biex naraw l-affarijiet sbieħ li offri pajjiżna, però naħseb li kun qattaw ftit tal-ħin minn da żmien kollu nqattaw ma' xi ħadd li sfortunatament ħajkun waħdu dal-miliet, naħseb ikunu tajnihom rigal sabiħ ħafna. Kemm taraw għadi fil-house visits forsi li tagħmlu, jiġifieri li ovvjament ikellmukom fuq affarijiet fuq liġijiet li jistgħu jaffettwawhom. Imma kultant li tkun waħdek mhux liġi għandek bżonn, mhux direttiva ġdida, ġifieri kif qalu David Roberta, ħin jew minn xi ħadd tal-familja jew minn xi ħbieb jew.
tiltaqa' magħha speċjalment meta tmur fid-djar fejn għandek anzjani. Per ta' Slima fejn għandek persentaġġ ola ta' anzjani, ikollok ħafna anzjani li jew jgħixu waħedhom, jekk ikunu għadhom koppja, għalmenu huma ta' wenza l xulxin. Imma ġili jkollok anki anzjani li sfaw waħedhom. U hemm il-problema li għaċċenna li wkoll David issa f'Malta qatanna ħafna li jitfall, neputijiet imorru jarawhom. Imma mħabba l-istil ta' ħajja li dejjem issir iktar maġla, dan qed jonqos u qed jonqos mod serju ħafna. Apparti li ikun hemm wisq min għal raġunijiet tiegħu, naturalment tifhem is-sitwazzjonijiet kollha jgħid issa dawn l-anzjani naraw għandhom x'ikunu pereżempju f'dar tal-anzjani. Veru, ikunu ma' anzjani oħrajn. Imma ħafna anzjani jridu u jippreferu li jibqgħu fid-dar tagħhom. Anke għaliex hemm jafu il-kmamar kif qegħdin hemm jafu l-ambjent tagħhom u meta jiċċaqalqu minn hemm għal post ieħor ikollhom id-diffikultajiet almenu sakemm jambjentaw ruħhom. Ma dawn huma problemi soċjali u aħna nistgħu nagħmlu il-parti tagħna biex nuru solidarjetà vera mhux bil-kliem li immorru għand nisek u li testendi almenu mhux biss ħbiberija ma anke l-kumpanija ġenwina li hemm. U minn hawnhekk aħna wkoll insellmu lill-anzjani u lill-persuni li jkunu qegħdin isegwu dan il-programm u jkunu weħedhom u nirringrazzjawhom ukoll talli kull ġimgħa jsegwu dan il-programm u l-programmi oħra fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Ħnerġa' nkellimkom daqsxejn dwar il-miliet u forsi l-mistoqsija di iktar għalik Roberta, meta tqabbel ovvjament għandek ir-raġel mill-Finlandja, meta tqabbel it-tradizzjonijiet ta' Malta u l-Finlandja. Ovvjament il-Finlandja famuż għal-festa tal-miliet. X'hemm differenzi u x'hemm komuni forsi ta' tara minkejja l-pajjiż l-iktar il-fuq tal-Ewropa u aħna naħa t'isfel? Ġlieda kontinwa, nixtieq ma nsemmix il-kelma ġlieda, ma hija. Bħalissa ir-raġel tiegħi kif għadt inti mill-Finlandja, ġifieri hemmhekk minn fejn jiġi Father Christmas, Santa Claus jew għall-inqas hekk jgħidu. U fid-dar tagħna ġifieri dejjem hemm. Għandi wieħed it-tifel iż-żgħir għall-inqas ħanippruvaw li għal dil-Christmas nibqgħu li nġibu l xi ħadd liebes ta' Father Christmas id-dar, probabbilment ikun il-papa tiegħi dejjem hekk u dejjem jintaraf u ovvjament qed nittama li t-tifel mhux qed isegwi dal-programm. Imma għandu sentejn, ġifieri imma għandi it-tieni tifel tiegħi pereżempju kif jarah jibda jgħidlu ora nannu l-żgħir ġifieri ġejja xi waħda. Imma anki fid-dar tagħna taħseb it-tiżjin huwa imżewwa. Konna nitkellmu fuq l-ikel anki l-ikel, ġifieri Christmas Eve nagħmlu dejjem l-ikla ta' Finland, ġifieri li nagħmlu pereżempju nieklu il-gamin, il-perżuta l-kbira ġifieri. U mbagħad fil-miliet dakinhar nieklu d-dundjan. Żewġ ikliet. Għandek għadha lejliet, la? Għasan semmix niklu wara, ma jimpurtax, għaxin kella vera ħadd jibdew jgħidu jitkasaw bija. Boxing Day hemm xi tradizzjoni wkoll ta' xi ikel. Naġini, ma jimpurtax. Issa, imma il-kwistjoni hija wkoll li anke fid-djar, fid-dar tagħna għandek il-presepju, għandek il-maxtura bil-ġesu bambin, u mbagħad għandek tradizzjonijiet Finlandiżi, pereżempju fil-Finlandja l-kuluri huma l-blu u l-abjad, ġifieri anki il-xemat li aħna nużaw. Jiena mhux bħal Prim Ministru Joseph Muscat jiena nħobbhom ħafna xemat, kull min jiġi għandi jara kemm għandi xemat fid-dar, kollha blu bojot. Ġifieri dik hija xi ħaġa li għall-inqas jgħid all right, hemm xi ħaġa wkoll Finlandiża. U mbagħad għandek il-Christmas carols, ġifieri għandna kull fil-għaxija Christmas Eve aħna indoqqu fl-ewwel il-Christmas carols Maltin ukoll il-Christmas carols Finlandiż u t-tfal tiegħi jistgħu jgħidu t-tnejn, jikkantaw it-tnejn. Dik xi ħaġa sabiħa. Dar tal-mama tiegħi għax naturalment għand il-mama nkun fil-Christmas għandi l-bambin li kont lajt meta għamilt il-pritka tal-miliet. Allura l-mama għadha żejnu sa ġurnata tal-lum. Mhux il-bieraħ dan u xek. L-ewwel diskors pubbliku tiegħek. L-ewwel diskors pubbliku. Kelli xi 8 or 9 years minn għalija. Bidu tajjeb. Ġib ritrat ħalli nuruħ tal-programm. U mbagħad għandna presepju sabiħ u b'dekorazzjoni tal-Christmas tree minn Napli, ġifieri jiena fissat naqra f'dawn l-affarijiet. U allura darba u anke ħbib tiegħi li huma fil-ċirku ta' ħbib li nkun magħhom morna Napli u impressjonawni
decorations li jagħmlu f'Napli. U l-Christmas naturalment ila għand il-mama issa numru ta' snin u fil-Christmas tiġi oħti wkoll għand il-mama, ma fil-New Year's Day normalment aħna mmorru għand oħti u ma' tifel toħti insomma u l-qattus ma nix ninsi għax dak miskin parti mill-familja tagħna u nħobbu ħafna. U jieħu għalih ta' vera. Ġifieri u bħal Roberta ġifieri għandna qisu l-istess affarijiet, ġifieri mama tagħmel Christmas cakes, il-logs li huwa l-favorit tiegħi. Il-mince pies naturalment, għandek diversi affarijiet illi huma naħseb ġejjin mit-tradizzjoni Ingliża aktar milli tradizzjonijiet Maltin. Però huma tradizzjonijiet li daħlu llum fid-djar għax meta tkun qed tagħmel house visits dal-moment jitbla tara dal ma tagħmlu jew dak naraw iktar ma jgħaddi żmien iktar it-tiżjin tal-Milza jibda kmieni. F'Novembru tibda tara t-tiżjin u l-ħwienet ovvjament diġà mimli. Mebda dubju dwar hekk, naturalment iridu narfu wkoll li da parti mir-raġuni hija wkoll marbut dan mal-element kummerċjali għaliex huwa żmien fejn wieħed jixtri iktar huwa tqassim ta' rigali huwa xi ħaġa li fiha nfisajja tajba. Hemm dak l-element ġifieri mhux bil-fors għax inkont niċċelebraw il-miliet fih innifsu minn data iktar kmieni. Issa daħlet ukoll l-idea kważi għandek ir-rabta bejn il-Black Friday li huwa f'Novembru li huwa sejl kbir li issa sar popolari ħafna f'Malta. U tista' tgħid jew minn dak iż-żmien stess. Jew eżatt wara għandek it-tiżjin tal-miliet u allura l-element imbagħad ukoll kummerċjali apparti l-ikbar sinifikatu, l-iktar sinifikat importanti huwa u jibqa' dak reliġjuż, imma dak huwa importanti mill-lat ta' kif inti tesprimi ħbiberija tagħti rigal. Irrid insemmi elementi ieħor dwar il-miliet u li f'Malta din it-tradizzjoni wkoll fl-opinjoni tiegħi qed tikber, anki ikollok daw is-serati tal-korijiet. U jkunu korijiet eccellenti li jagħtu programmi apposta u marbuta ma' żmien il-miliet. F'parroċċi differenti, anki f'xi swali differenti, u dik hija attività oħra li sirt nipprova insegwi. Naturalment ma tistax tmurhom kollha, imma ikun hemm programmi anki ta' livell għoli mill-lat kulturali. Semmejtu ftit ukoll l-ewwel tas-sena, ma nafx għandkom xi pjanijiet għaddin nerżqu sa lejl tmiem dan il-programm. Allura minn milli tisana qalbu ftit l-ewwel tas-sena, dis-sena għaddiet sparata, jiena għattajta kważi magħkom u s-sena l-oħra konna hekk u għaddiet vera malajr, ġifieri forsi. Aħna fil-verità ma minniex fil-Christmas dinner dis-sena għax konna okkupati ħafna mhux ħajkonna ħin. Nispera iktar milli aħna tlieta f'daqqa ma għandna staff li jaħdem ħafna magħna, jiġifieri hawnhekk m'għandniex l-assistenti tiegħi huma ta' Roberta, ta' Roberto ma tiegħi ta' Francis u aħna familja waħda. U nittama li bejn il-Christmas u New Year insibu dak il-moment li ma sibniex Strasburgu dis-sena biex flimkien mal-assistenti tagħna flimkien miegħek Matthew u flimkien ma' dawk il-Maltini li jaħdmu magħna fil-Parlament Ewropew nkun nistgħu għall-inqas nispiċċaw is-sena flimkien kif inkunu bdejnija. Ġifieri dik żgur hija priorità u naħseb is-soltu nagħmlu meeting jien Roberta u Francis qabel nibdew l-ewwel tas-sena biex nitkellmu fuq il-prijoritajiet tagħna dwar x'inhuma s-suġġetti li ħanħarsu lejhom u naturalment. Issa sena d-dieħla hija l-sena wkoll ta' elezzjoni ġifieri żgur li l-ewwel 5 xhur ta' din is-sena intom kollha kemm aħna li rridu nlestuhom xorta waħda, ġifieri ma nistgħux naqbdu nitilqu kollox u m'għandniex dak kif tajt il-luxury li ninżlu Malta ċumblum u nibdew naħdmu kif jaħdem ħadd ieħor kif jagħmel tajjeb. Ma aħna għandna xogħol u ġejna eletti biex nispiċċaw dak ix-xogħol. Aħna neqgħu għaddejjin żgur s'April. Jiġifieri rridu naraw kif se nsibu bilanċ bejn hawnhekk u naturalment Malta u Għawdex biex ix-xogħol li bdejnaw ma jaqafx ħesrem għax irridu nkompluh bil-fors. U naturalment nagħtu l-kontribut tagħna wkoll fil-kampanja. Darba mhux il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, il-bilanċ bejn Brussels, Strasberg u Malta. Meta biex nimxi mat l-isem ta' dan il-programm il-vuċi tiegħek, aħna nistgħu nkunu l-vuċi tal-poplu Malti u Għawċi permezz preċisament tal-ħidma tagħna hawnhekk ġewwa l-Parlament Ewropew. Inti ma tistax tkun il-vuċi tal-poplu ġewwa l-Parlament Ewropew jekk ma tkunx hawn bl-aktar mod regolari li segwi x-xogħol fil-kumitati li taħdem fuq rapporti differenti. Jiena kien ta' sodisfazzjon għalija anki fi żmien daqshekk qasir li naħdem fuq rapporti differenti fil-kumitati li qiegħed fihom. Allura jekk taħdem fuq rapport u mbagħad tmur lura Malta tara in-nies li se jintlaqtu minn dak ir-rapport, x'iridu jgħidu, x'indu dak li aħna rridu nwasslu hawn. Għalhekk il-ħidma għalina tibqa' importanti ħafna, imma huwa fatt li naħseb ma tistax jaħrab minn moħħna lkoll li f'jum il-miliet ngħidu fadal eżatt 5 xhur.
għaliex il-25 ta' Mejju hija id-data tal-elezzjoni għall-Parlament Ewropew. Imma kruċjali wkoll anke fi żmien daqshekk qasir il-ħidma tagħna tibqa' għaddejja u tibqa' għaddejja b'dan mod koordinat bejnietna. Għaliex dik tgħin biex il-ħidma mbagħad tkun iktar effettiva u aħjar biex nirrappreżentaw lill-poplu Malti hawnhekk. Uħanżid l-ek PC ieħor inti 4 tfal, ġifieri. Din is-sena naħseb għal New Year's Eve għall-ewwel darba ħajkolli tfal il-kbar miegħi. Aħna dejjem noħorġu jien u r-raġel maħbib tagħna nagħmluha kull sena, imma peress li l-kbar tiegħi għandhom 12 u 11, allura m'għadux iż-żmien li jistgħu jibqgħu għand in-nanna u imorru jorqdu fl-10 waqt li l-mama u l-papa tiegħi jiċċelebraw weħedhom isfel. Ġifieri din hija naħseb l-ewwel darba li ser inkunu naħseb niċċelebraw il-bidu tas-sena magħhom. U mbagħad filgħodu morru l-qudies flimkien. Naħseb imma l-iktar ħaġa wkoll li xtaqt ngħid huwa li l-5 xhur tal-ewwel tas-sena li ġejja naħseb looking forward għaliex nistgħu nkomplu nagħtu prova tax-xogħol li għamilna. L-elettorat jiġġudika fuq dak li għamilna u s-suċċessi huma għal kulħadd biex jarhom. Il-messaġġi tagħna huma ċari, jiena għandna niffurmaw parti minn grupp ta' kandidati diversi li ser inkunu qed ikollna numru ta' messaġġi biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jagħti prova tal-viżjoni tiegħu ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u nemmen li l-elettorat jista' jiġġudika fuq dak li għamilna. U din hija tkun sena importanti għaliex dan il-Parlament warajna f'Ġunju li ġej ser ikun differenti milli huwa llum, ser ikun hemm iżjed numru ta' persuni li huma eletti mill-estremi, li jiġifieri huma xettiċi dwar l-Unjoni Ewropea, li huma hemmhekk biss biex jippruvaw jirrovenaw il-proġett Ewropew, żgur li ma tistax tajtek fuq ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Aħna dejjem konna konsistenti, dejjem il-prinċipji tagħna kienu ċari u hekk ser nibqgħu nagħmlu. Dawn il-5 xhur ser nagħmlu eżattament hekk jiena David u Francis. Ħafna ħna ġejna fi tmiem din id-diskussjoni dan il-programm. Fl-ewenet, ovvjament, nawguralkom f'daw il-5 xhur li ġejjin u matul is-sena 2019. Nawgural il-miliet it-tajjeb lilkom u l-familji kollha tagħkom sena ġdida wkoll. Aħna nerġgħu niltaqgħu ovvjament mat-telespettaturi fi programmi oħra. Illum ġejna fi tmiem dan il-programm, però aħna ħankunu magħkom kull nhar ta' Sibt, anke nhar is-Sibt li ġej se nkunu din nagħtu ħarsa lejn is-sena 2018, dak kollu li ġara hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Brussell, fi Strasburgu u anke l-ħidma tal-MEPs f'Malta u nkunu nistgħu naraw ukoll l-affarijiet iżbieħ li kellna matul din is-sena. Nfakarkom biex dejjem issegwu l-ħidma tal-MEPs tal-Partit Nazzjonalista fuq il-social media, apparti fuq il-mezzi tal-Partit Nazzjonalista, kemm fuq Facebook, fuq Instagram u anke fuq Twitter. Aħna ġejna fit tmiem dan il-programm kif għattilkom illum iddiskutejna diversi affarijiet forsi b'differenza marbutin ma' żmien il-miliet. Nawgura lilkom u lill-familji kollha tagħkom il-miliet it-tajjeb. Sa nhar is-Sibt li ġej jiena nsellmilkom.